Raġel ta' 39 sena minn San Ġiljan tilef ħajtu f'inċident fi triq Garibaldi fil-Marsa. Ftit wara s-6 tal-ħadd filgħaxija ir-raġel kien qiegħed isuq karozza tat-tip Pajero f'din it-triq. Hawnhekk kien involut f'inċident ma' karozza tat-tip Toyota Corolla misjuqa minn raġel ta' 65 sena mis-Siġġiewi. Jidher li wara dan l-inċident il-Pajero baqgħet dieħla f'ħajt. Il-ġrieħi li sofra s-sewwieq tal-Pajero f'dan l-inċident kienu tant serji li miet fuq il-post. Raġel ta' 48 sena ddaħħal l-isptar wara li l-karozza li kien qiegħed isuq inqalbet ta' taħt fuq fi triq l-imdina ħaż-Żebbuġ. Dan wara impatt ma' karozza oħra. Il-karozza li inqalbet hija tat-tip Kia Vella. Għal xi ħin ir-raġel spiċċa maqbud fil-karozza. Iżda il-Pulizija Michael Farrugia uża apparat li ngħata lill-korp tal-Pulizija dan l-aħħar u permezz tiegħu qata' seatbelt tas-sewwieq. Ġejt fuq il-post insib karozza maqluba, nilmaħ xufier ġo fiha maqbud ġo seatbelt u mill-ewwel insomma ħadd azzjoni, nżilt nara x'għandu, baddi l-ordra li tawna il-korp tal-Pulizija li hija di, kellu s-seatbelt, daħħalta, neħħejta, fetħet, niżel u ħriġtu bil-mod biex ma nagħmilx ħsara. B'hekk seta' joħroġ mill-karozza. Fuq il-post marru wkoll membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li neħħew il-periklu li nħoloq kawża tal-fjuwil li ħareġ mill-vettura.